Charles Colero twilet l-Isla fit-18 ta' Jannar 1933. Minħabba l-gwerra għadda tfulitu fir-Rabat Għawdex fejn attenda l-iskola primarja. Għamel il-praċett u l-griżma bit-tagħlim li rċieva mill-ewwel mużew li fetaħ ir-Rabat. Fil-Bażilika ta' San George ingħaqad mal-kor ta' tfal abbatini li kienu jagħtu servizz fil-Knisja u f'parroċċi oħra fil-festi ta' Għawdex. Wara l-gwerra, il-familja rritornat Malta, l-ewwel il-Mellieħa u mbagħad marru jqogħdu l-Belt għax missieru kien jaħdem bħala spiżjar fl-Isptar Ċentrali. Ta' 16-il sena daħal is-seminarju bi preparazzjoni għal vokazzjoni li ħass li kellu. Mis-Seminarju ta' Malta mar is-Seminarju ta' Għawdex billi fl-1949 kien għadu kemm fetaħ l-Oratorju tas-Salesjani fir-Rabat. L-ewwel direttur tas-Salesjani f'Għawdex kien Dunal Wiċ Mizzi li ħeġġu biex ikompli l-istudji biex isir saċerdot Salesjan. Meta wasal fit-tmiem il-kors tas-seminarju, intbagħat ikompli l-istudji tiegħu fil-kulleġġ tal-Casa Madre tas-Salesjani f'Turin, imma minħabba ċirkustanzi u saħħtu kellu jirritorna Malta. Il-familja kienet toqgħod il-Belt qrib il-kunvent tal-Agostinjani u ħajruh jisalva l-vokazzjoni tiegħu billi jkompli n-novizzjat tiegħu magħhom iżda minħabba raġunijiet ta' saħħa ma setax ikompli. Fl-1951 il-familja tiegħu emigrat lejn l-Ingilterra, iżda l-imħabba tiegħu għal pajjiżu ġabitu lura lejn Malta. Għalhekk kompla l-istudji tiegħu privatament li wasluh għal General Certificate of Education. Fl-1959 huwa laħaq għalliem fl-iskejjel primarji tal-Gvern. Kien żmien meta fetħu l-applikazzjonijiet għal scriptwriter mad-Dipartiment tal-Informazzjoni. Minn żożitu kien diġà beda jikteb littri fil-gazzetti favur l-ilsien Malti, il-kultura u l-identità Maltija. Mhux l-ewwel darba li xi jittra tiegħu għanqlet sensiela ta' korrispondenzi fil-gazzetti. Fl-1953 huwa kiteb ittra fit-Times of Malta fejn wara d-dispjaċir tiegħu li ġimagħtejn qabel il-bnadar tan-Navy u tan-NATO damu 4 ijiem sħaħ mezzasta wara l-mewt Tom ir-Re George VI, ir-Reġina Mary of Teck. Filwaqt li fil-ġimgħa l-kbira ħallew il-bnadar full mast. Il-ħsieb ta' Charles ma kienx l-importanza tal-bnadar fihom infushom iżda n-nuqqas ta' rispett u konsiderazzjoni għall-kultura u l-identità Maltija. Bosta ittri segwew fil-gazzetta tant li l-editur tat-Times of Malta, Thomas Hadley, bagħat għal Charles Colero biex jindaga jekk xi ħadd kienx qabdu u nqeda bih biex jikteb dik l-ittra. Sadattant, twaqqaf il-Malta Government Tourist Board biex il-Gżejjer Maltin isiru attrazzjoni turistika. Il-korrispondenzi u ħidmiet oħra ta' Charles Colero b'risq l-ilsien Malti u l-identità Maltija fil-gazzetti ewlenin waslu lill-awtoritajiet tat-turiżmu Malti biex fl-1964 jistednuh jagħti sehmu bħala Information Officer fil-Bord tat-Turiżmu li kien għadu kemm twaqqaf. Kellu fi ħsiebu l-pubbliċità u l-promozzjoni ta' Malta fil-pajjiżi qrib, iżda l-aktar fl-Ingilterra. Id-dmir tiegħu kien li jingħaqad mad-diriġenti tal-bord li jżuru dawn il-pajjiżi biex jirriklamaw il-Gżejjer tagħna waqt serati ta' promozzjoni għal pajjiżna. Charles kien jipprovdi intervalli biex il-mistednin jaraw u jisimgħu aspetti tradizzjonali u folkloristiċi tal-Gżejjer Maltin, fosthom il-grupp ta' żfin u koreografija Viva Malta u l-grupp Greenfields. F'okkażjoni oħra stiednu lil wieħed mill-għannejja ewlenin, Michela Bela l-Bambinu, li flimkien mal-kitarristi dewwa il-kelma Maltija, bit-traduzzjoni li kien jagħmel Charles wara l-interventi. F'okkażjoni oħra eqreb lejna, fejn tlaqqu diversi esponenti tal-folklor mill-pajjiżi tal-Mediterran, Charles ħamiju f'Pariġi grupp ta' kitarristi u għannejja magħrufa, fosthom lil Franz Baldacchino l-Budaj.
Il-programm u s-sem ta' Malta tant oġob lill-uffiċjali Franċiżi li żammew id-delegazzjoni Maltija lejl ieħor f'Pariġi spejjeż tal-Gvern Franċiż biex ikunu jistgħu jirrekordjaw u joħorġu l-ewwel diska kompatta ta' Għana bil-Malti. Fl-1982 kellu l-okkażjoni li għatta sentejn fl-Awstralja fejn kien impjegat mal-Maltese Herald bħala assistent editur u beda l-paġna letterarja bil-Malti fil-Gazzetta. Kien ukoll impjegat mal-istazzjon etniku SBS fejn kien ixxandar programm dwar tradizzjonijiet, festi u għana Malti għal Maltin ta' New South Wales. Qabel ma beda jgħallem fl-iskejjel tal-Gvern, Charles Colleiro għamel żmien jgħallem il-Malti fl-iskola sekondarja tal-Kulleġġ Stella Maris. Il-Malti minn dejjem kien għal qalbu. Ta' 14-il sena kien diġà jieħu sehem fil-programm letterarju tar-Rediffusion li kien itella l-Moviment tal-Malti u li kien immexxi minn Kelinu Vella Haber. Kien ukoll attiv fl-għaqda kittiba żgħażagħ immexxija minn Peter Caruana kif ukoll fl-għaqda letterarja Maltija li dak iż-żmien kienet titmexxa minn John C. Frigieri. Matul is-snin huwa ta' semu f'dawn l-għaqdiet kemm f'kumitati kif ukoll fi programmi oħra tar-Rediffusion. Ir-Rediffusion jippreżenta li Ġnejna Maltija, xandiera ta' proża u poeżija waslet lilkom mill-għaqda letterarja Maltija. Fix-xandiera tal-lejla għandna pjaċir nlaqgħukom ma' xogħlijiet letterarji ta' wieħed mill-membri ħabrika tagħna. Int taf min jiena jien, iżda l-wiċċi int ma tafux. Jien nafek u l-wiċċek ukoll. Int bħali, imxejt fit-triq u l-kelma giddiba smajta tiġri wrajk, dan tafu u iżjed ukoll. Iżda ma tafx li darba l-għajnejn u l-qalb li salbu lilek miegħi xlew naħtin fuq art tal-Alla. Il-għala għejdu li inti jiena ma nafux. Dak kien il-leħen tal-poeta żagħżugħ Oliver Frigieri illi fissinna ħsibiet tiegħu fil-poeżija sigri tiegħu. Minn dejjem kien il-ħsieb ta' l-għaqda tagħna li waqt li tagħmel il-kuraġġ li kittiba ġodda troddilhom ġieħ għas-sem li qegħdin jagħtu lill-letteratura tagħna. Dan id-demm ġdid jagħtina x'nifhmu li l-kitba bil-Malti għad tissaħħaħ aktar u taqbad għeruq qawwija f'kull qasam tas-soċjetà. Kif għamilna fil-modi, illum ukoll stedinna lil wieħed minn dawn il-kittieba membru tagħna kif għaddi kemm biex jingħaqad magħna fil-programm illi ħejjejnielu. Oliver Frigieri twiet il-Furjana ftit inqas minn 20 sena ilu u tgħallem fl-iskola primarja tal-istess Subborg u wara fis-seminarju Minul. Fl-1964, wara li ħadd ċertifikat ġenerali tal-edukazzjoni u ieħor tal-matrikola, komplet tal-im tiegħu fis-seminarju fejn għadu sal-lum. Kittiba bħal Carmenu Vassallo kienu ħajruh jidħol fl-għaqda tal-kittiba tal-Malti fi żmien meta l-professur Giuseppe Gallia kien il-President. Kien hemm min tħasseb li Charles kien għadu ta' età żgħira iżda waqt laqgħa ġenerali, votazzjoni kważi unanima, mhux biss daħluh membru fl-għaqda iżda fl-istess laqgħa ġenerali ħattruh bħala membru tal-kumitat sabiex ikun hemm demm żagħżugħ. Ma' żmien huwa ngħata karigi ta' segretarju kif ukoll ta' uffiċjal tar-relazzjonijiet pubbliċi. Xi żgħażagħ dirilhom li kellha titwaqqaf għaqda li tixpruna moviment li jħaddan u jxerret il-sin pajjiżna aktar fil-beraħ b'serati u laqgħat letterarji u patriottiċi imżewqa b'mużika Maltija biex tixbet lin-nies. Fl-ewwel laqgħa tal-moviment Awmin letterarju li kienet saret f'Ħażebbuġ, Charles inħatar l-ewwel President. Kienu jsiru attivitajiet fejn jkunu mistiedna beat groups u banet kontemporanji li ħarġu kanzunetti popolari bħal Viva Malta. Hekk bdiet sensiela tal-laqgħat mal-poplu fosthom fil-katakombi ta' San Pawl, fuq l-Għolja tas-Salib u fil-Palazz tal-Gran Mastru fl-Imdina. Fil-kampanja Il-Sin Malti li kien organizza l-Moviment Awmin Letterarju,
Min barra bosta laqat fil-beraħ għall-poplu kien organizza petizzjoni li kienu ffirmawha bosta Maltin li kienu jożżu l-sin Malti. Il-moviment Awmin Letterarju ħareġ kartelluni bajtiet bħal l-sin Malti tagħna l-koll li kienu indirizzati wkoll lejn ċertu skejjel li ma kinux jgħalmu l-Malti. Lejl minnhom waqt li Charles Colleiro u l-poeta Mario Zoppardi kienu qed iwaħħlu l-kartelluni mal-ħitan tal-loġoġ tal-Furjana, ġie fuqhom spettur tal-Pulizija li ordna l-arrest ta' Charles. Charles Colleiro beda wkoll l-ewwel sensiela Il-Malti bit-telefon fuq l-Istazzjon Nazzjonali Radio Malta ma' Dr. George Mifsud Kirkhope. Mbagħad kompla b'sensiela oħra fuq RTK bl-isem Kellimni bil-Malti li kellu bħala mistieden ewlieni il-professur Manuel Mifsud. Isemmu l-semmija kollha dak li jsegwu din is-sensiela kwadretti u kif wieħed jaf isegwi is-sensiela dejjem poġġu fi kwadru jew kwadrett il-ħajja Maltija kif bil-farat kollha li jħorġu minna l-identità tagħna bħala poplu, naturalment il-folklor. Llum ħammissu l-iktar suġġett huwa l-qalbi, però ma jfissirx li hu biss. Illa li aħna bħala Maltin għandna il-grazzja biex ngħidu hekk li għandna l-irsin nazzjonali tagħna, l-irsin Malti. U l-irsin Malti jagħmel parti minn il-sensiela. Għaliex kif għadna dejjem nieħdu dejjem aspetti li jmissu lilna l-Maltin bħala poplu. Meta kien għadu s-seminarju, kien diġà jħossu miġbuta għall-poeżija. Il-poeta Carmenu Vassallo kompla nkorreġġiha l-kidba fil-waqt li l-professur Patri Anastasio Kuxkiri kien jara l-ewwel kidbiet u kien jgħinu jifhem xi tfisser il-kidba tal-poeżija. Carmenu Vassallo kien jgħinu wkoll biex jimmatura fil-kitba tal-poeżija u saħansitra rregalalu l-ktieb Il-Metrika Maltija. Charles Colleiro ħareġ żewġ kotba ta' poeżiji bl-isem ta' Mirja ta' Qalbi u Janus Miljard. Bosta poeżiji oħra deru fatt ta' antoloġiji u ġurnali. Kiteb ukoll kanzunetti marbuta ma' tradizzjonijiet Maltin fosthom Ġejja d-Dajsa u Tgħidx le Katrina li jinsabu f'żewġ long-playing albums tal-Greenfields. Colleiro għandu għal-qalbu wkoll il-qasam teatrali. Huwa ta' semu f'bosta drammi fit-Teatru Manuel fosthom bil-parti ta' David fil-Kerrejja ta' Giuseppe Kuti u drammi oħra fuq it-televiżjoni fosthom Ħitan ta' Francis Ebejer. Kienu ukoll wieħed mill-atturi fil-film Gaġġa imsejjes fuq ir-romanz ta' Franz Sammut Il-Gaġġa. Huwa dejjem ippromuova l-sin Malti u dak li għamilna tas-sew Maltin. Kien pjunier b'sensiliet u programmi dwar tradizzjonijiet u folklor ta' pajjiżna fuq ir-radju u t-televiżjoni fosthom Wirtartna, Taħt Sema Malti, Delli l-Ħasira u mill-Pjazza Sazzuntier. Huwa pproduċa u ppreżenta wkoll l-ewwel sensiliet kemm ta' għana kif ukoll ta' festi fuq it-televiżjoni bħal Il-Lejla Nannu u Wiċċek Wiċċ l-Anġli tas-Sema u anke Forċina. Bdejna l-Festa Maltija wkoll. Il-Festa Maltija bdejtu jien fuq television fi żmien kienet tippreżenta miegħi Matilda Balzan. U konna mmorru il-ġurnata qabel, ġumej qabel il-filmi għal-Knisja, mbagħad nagħtu intervisti, mbagħad wara naturalment għadda żmien u programmi oħra fuq il-festi saru wkoll. Atmosfera tipika tal-Festa Maltija llum ħażabbar lejlet il-festa fejn għandna l-niepel idoqqu u ż-żewġ banet ta' ħażabbar għaddejjin idoqqu il-marġi ferriħa tagħhom. Imma darba minnhom meta kont nagħmel programmi fuq il-festa. Il-festa titlaq l-ingredienti kollha li għamlu l-Festa Maltija u minn barra t-tiġin u l-Knisja u l-sparar u l-marxijiet hemm il-lob tan-nar. U jiena rrid immur f'Rasilajn. U morna niftakar għażilt post ħallija l-kabla tan-nar, lajt il-permess ċertu Mr. Portelli li kien inkarregat, għatlu pereżempju tal-ġurnata ġejjin biex nifilmjaw ġewwa li innallat li ħalli nippreparaw xogħol jkun lest u taraw kif nagħmlu l-istoċċijiet u l-porvli kif inħaltu eċċetera. Meta morna, meta ġibt il-kamera miegħi tas-sound insomma, u għattilhom sejrin ħallija, għallu mela li
ħasbu li ħan nifilmjaw minn barra, ħan nitlu ġew biex naraw kif jinħadem in-nar. Għamet fernezija si għamma nixitlu, għax ma kienu xinxurjati. Imma kellu jiġi Mr. Portelli għajdilom aħna ma sarmu xej, aħna kieku ikun hemm xi ħaġa immorru aħna ħażin mhux intom ukoll. U provajt persuadejthom u tħalla. Dak iż-żmien ma kienx hawn mobiles u hekk u computers. Allura kont tisma' fis-sittinijiet ta' fis-sebgħinijiet. Kont tieħu l-kelma ħajja sabiħa jew kera mingħand in-nies. Kultant xi ħadd ixempillek ukoll id-dar. Imma kienu jieħdu pjaċir, u ma li kelli ħażin kien illi meta kont immur f'raħal għall-festa, ikun hemm xi ħadd minn raħal ieħor, jgħidu isma' l-festa tagħna mhux se tagħmilha. Dik waħda. Imma kont nieħu pjaċir nisma' l-kelma tagħhom għaliex kienu japprezzaw. Daħħalna propju dak li ma kienux isir qabel il-marit u dak li ma l-anzjani kienu jaraw il-festa għaddejja ħajja. L-iktar li ħadd pjaċir ukoll nippreżenta l-għana Malti li kien għadu ma tfaċċax fuq il-televizjoni. U l-kelma għana kienet forsi kelma żejda, ċerti nies li jibatu bil-klassijiet tan-nofsa ta' qoddim kienu jaraw l-għana bħala xi ħaġa baxxa. Biex imbella, biex ngħidlek, l-għana Malti kemm sabiħ. Ma kontx inġib l-għannija fl-istudju ġin, imma konna morru barra. Jekk ħanandu suġġett fuq il-ħut, per eżempju, morru it-iżurniet. Ħanna dak ix-xeni kollha ħalli dak li jkun. Jieħu pjaċir jara li ma kienx jara qabel. U dak iż-żmien mbagħad konna nara l-għana, ma kelli nies kelli għannejja kbar, tarifi bħal Franz Baldacchino l-Budaj, forsi semmihom kollha l-Bambino, daw kollha nies li daħlu hemmhekk u tajnihom risposta li l-għana huwa tagħna u għandna kkoltivawha. Fl-2015, Charles Colero nata il-ġieħ għal-Qadi tar-Repubblika b'apprezzament għal-ħidma li wettaq Bris lil-Sin Malti u Art Twelidu. Fuq kollox, huwa dejjem ħadem biex jippromuovi u jqanqal imħabba u għożża għal-lil-Sin Malti, għal-pajjiżna u dak kollu li għamilna ulied din Malta tagħna. L-Istat ħass li għandu jagħtini l-medalja għal-Qadi tar-Repubblika. Għalli xfija. Id-dicitura, il-tekst tagħha kien imħabba il-promozzjoni li għamilt permezz ta' xandir fejn jidħol il-folklor u l-Sin Malti. Għalli ħadd pjaċir. Nidajja għadna nostra sallum jam teħu pjaċir biha. Għax tinduna l-Istat irrikonoxxa dak li ipprovajna nagħmlu.